Fit-8 ta' Ġunju għandkom għażla fil-Kunsilli Lokali u fil-Parlament Ewropew. L-għażla tagħkom hija illi tibatu messaġġ lill-Gvern. Din l-elezzjoni mhijiex se tbiddel Gvern, però tista' tagħti majnata lill-Gvern. Din l-elezzjoni ma tkunx qed twaqqa lill-Gvern, imma tista' tbeżbeż lill-Gvern. Tista' tgħidlu ma nistax u ma rridx inħallik iżjed sejjer hekk. Hija din id-dikjerazzjoni li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħaltarxin bit-tema Għalik, fejn Bernard Grech stqari li bl-aġir inaċċettabbli ta' Robert Abela qed tifforma koalizzjoni li ma tistax tittollera aktar din l-attitudni u semma kif il-poplu irid ikompli isemma leħnu bil-għan li tinbidel id-direzzjoni ta' pajjiżna. Ma' kull ġurnata li tgħaddi Robert Abela qed jirnexxielu jaqqat kontrih koalizzjoni li ma tistax taċċetta aktar l-imġiba tad-dittatorjat tiegħu. Bernard Grech fakkar fil-pressjoni li jagħmel il-Partit Nazzjonalista sabiex Robert Abela jaħtar inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofia u fakkar li ħadem jitfit ma' Isabel Bonnici sabiex issir ġustizzja totali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li mhux se jħalli lil Robert Abela ikompli iniżżel lil pajjiżna l-isfel. Ippreżentajna l-protesti ġudizzjarji, ippreżentajna l-kawżi, għeddilkom fid-diskorsi tagħna, fil-mozzjonijiet tagħna, għeddilkom anka f'widnejkom tibqgħux tistinaw mal-poplu għaliex ser tniżlu lil Malta magħkom. B'referenza għal dak li ġara fil-Parlament matul is-seduta ta' tnejn, Bernard Grech qal li Robert Abela kien jaf il-Speaker Angelo Farrugia se jagħti ruling kontra d-diskussjoni għaliex il-Prim Ministru għażel li jitla' eżatt wara li ġiet sospiża is-seduta. Nhar it-tnejn ippreżentajna mozzjoni biex niddiskutu għalfejn l-inkjesta maġisterjali għandha tiġi pubblikata. U l-Speaker għalilna le, għax Robert Abela għallu biex jgħid le. Tant għallu biex jgħid le, illi wara li tlabnieh u tkellimt u tkellem anka Robert Abela u għalilna issa ħanati ruling, aħna tlajna fil-Kamra tal-Oppożizzjoni, għamilna laqgħa tal-grupp parlamentari, Robert Abela x'għamel? Mar Kastilja u għamel press conference li fiha dam madwar siegħa u nofs. Jiġifieri Robert Abela kien jaf li r-ruling se jkun le. Bernard Grech qal li Robert Abela mhux qed jattakka dawk l-istituzzjonijiet li qed jaħdmu għalih fosthom l-Awtorità tax-Xandir, il-PBS, l-Avukat Ġenerali kif ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija. Hawnhekk Bernard Grech qal li huwa inaċċettabbli li Robert Abela qed ikompli jattakka lill-midja u lill-ġudikatura u huwa biss il-Partit Nazzjonalista li qed jaħdem f'isem il-poplu u jħalli l-istituzzjonijiet liberi. Jien għalhekk qiegħed fil-politika għaliex jien irrid naħdem u nibqa' naħdem favur Malta dejjem. Għalina dan mhuwiex slogan, għalina l-bandiera mhijiex image li tuża fuq banner. Għalina l-bandiera huwa l-mant tal-libertà, huwa l-mant tal-ġustizzja, huwa l-mant tal-onur ta' pajjiżna. Min-naħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise Ampulis sostniet li f'demokrazija ma tikkritikax u ma tattakkax il-ġudikatura bħalma qed jagħmel Robert Abela. Qalet ukoll li huwa naċċettabbli bi kliemhom u bemilhom il-membri tal-Gvern qed jippretendu li huma il fuq mill-liġi.